Il-Partit Nazzjonalista din id-darba permezz ta' Kristin Amajra, ex-ġurnalista tan-net u uffiċjal fih dan it-tim tal-komunikazzjoni tal-istess partit li tkun ġurnalista Super One huwa Diżunur. Dan meta f'artiklu ta' opinjoni fuq it-Times hija attakkat lill-Ministru għall-Ġustizzja għax skonta qed juża l-istess messaġġ ta' meta kien ġurnalist mal-kamra tal-aħbarijiet ta' One. B'reazzjoni għal dan il-kliem kienu bosta deputati tal-Gvern li fil-passat kienu saħansitra ġurnalisti ma' dak iż-żmien is-Super One u li tennew kif għall-Partit Nazzjonalista li tkun ma' dal-istazzjon jaħsbu li huwa xi Diżunur. Fost dawn hemm il-Ministri Mirjam Dalli u Ġulja Farrugia, is-Segretarju Parlamentari Glenn Bedingfield u d-deputati Amanda Spiteri Grech, Ramona Tart u Rozjan Kutajjar. Huma saħħu kif għalihom ma jikkritika xejn u gburin minn fejn bdew, gburin li kienu ġurnalisti fil-Kamra tal-Aħbarijiet li waslet għall-akbar rep elettorali biex pajjiżna jkollu l-Gvern jixraqlu fuq kollox gburin li telgħu tarġa'. F'dan il-mument anke wrew solidarjetà mal-ġurnalisti jew reporters tal-istess Partit Nazzjonalista li qed ibatu l-konsegwenza ta' partit fallut.